Grazzi Ġessu, grazzi Mulej Qaddis. Nilqawkom eżis aħwa Maltin u Għawċin. Għal messaġġ ieħor mill-kelma tal-Mulej. Messaġġ li jalla jkun ta' barka għalik. Iftaħ qalbek għalih, iftaħ moħħok, ħsibietek, għamel il-Mulej jkellmek minnu da, ħalli dak li tisma' ikun lek taġġid għalik għal ruħek u mod speċjali, pers li ħatkellmu fuq id-destin divin li Alla għandu għalik, fuq id-destin li Alla għandu l-ħajtek. Amen. Alleluja, kulħadd jitlob miegħi. Min qalbek għajdlu lil-Mulej, Missi Qaddis, kellimni mill-kelma qaddisa tiegħek. Abba missier, permezz tal-Ispiritu Santu, għajni ħanifhem b'revelazzjoni dak li inti tgħidli f'dan l-istaġun ta' ħajti. Grazzi Mulej Qaddis li inti preparajt li destin sabiħ glorjus u ħad komplitejni biex jina nidħol fir-realtà ta' dan id-destin li inti l-estejta li bil-qawwa tiegħek fi Kristu Ġesu. Amen. Morru fil-ktib ta' Deuteronomju kapitlu 28. Il-messaġġ li għandi l-lum ħajdilkom bl-Ingliż l-ewwel. Il-ġimgħa l-oħra il-messaġġ tiegħi kien jismu Enter your divine destiny. Idħol fid-destin divin tagħkom. Kemm hawnkom ma smajtuhx? Hawnkom ma smajtuhx? Jekk ma smajtuhx, please morru simgħu għax nemmen li huwa vera powerful. Ħafna nies ġew imbirkin u vera jgħinek, jisimgħu sewwa. Il-messaġġ tal-lum ħankompli fuq għadi. Illum ħanitkellmu Deuteronomy ħammorru 28. Illum ħanitkellem fuq ħanida bl-Ingliż sejda l-ewwel. How to navigate in or how to navigate through your divine destiny. How to navigate through your divine destiny. Jiġifieri bil-Malti l-iktar li qarrab għat-tifsira hija di kif tinnavika fid-destin divin tiegħek. Amen? Kif tinnavika. Il-kelma navika, jew to-navigate, ġeja mill-kelma navigare. Infatti ġeja mill-kelma nave. Vapur. Fisser kif inti fil-baħar tal-ħajja, kif ħatasal naħa l-oħra li jina hija l-ġenna sewwa, u ħatasal billi inti il-vapur tiegħek la jġarraf, la jitkisser, la jereq, ma tasal sħiħ u tkun wettaqt il-pjan divin ta' ħajtek. Amen. Ġimgħa l-oħra tkellimna fuq xi prinċipi u ovvjament waqt li dal-messaġġ jista' jisimgħu kulħadd u kulħadd għandu dritt jisimgħu laqgħat pubbliku, imma dal-messaġġ twettaq il-pjan divin ta' ħajtek jekk inti ma tkunx l-ewwel ta' Kristu. Tifhmu ġifieri minn hemm żgur huwa l-introduction. Imma intom ta' Kristu. U nemmen li ħafna li tisegwu dal-messaġġ illum huma ta' Kristu. Allura nemmen intom kollha għandkom il-potenzjal li tkunu tistgħu twettqu u tinnavikaw sew f'dan id-destin divin li Alla għandu għalik. U bil-għajnuna tal-Mulej ħanajnkom bil-għajnuna tal-Alla ħanajnkom kif intom hemm prinċipji li ma tistax timmissja biex inti tinnavika sew f'dan il-pjan divin, destin divin li Alla għandu għalik. Amen? Għamorru fi ktib ta' Deuteronomju 28. Deuteronomy 28. Vers 1. Jekk inta sew tisma' leħen il-Mulej Alla tiegħek biex tħares u tagħmel l-ordnijiet kollha tiegħu li jien qiegħed nordnalek jerfek il-Mulej Alla tiegħek fil-għoli l fuq mill-ġnus kollha tal-art. Minn din il-vers wieħed biss, il-ġimgħa l-oħra tkellimna fuq prinċipju li għalija huwa wieħed mill-iktar potenti fil-ħajja ta' sew Kristjan u anke ta' nies li mhumiex Kristjani.
il-qawwa li Alla talili u lilek il-qawwa sabiħa, potenti u anka perikoluża tal-għażla. Tal-għażla. Alla ta' lill-bniedem potenzjal awtorità qawwa kbira f'idejh li hija li sejjaħ l-għażla. L-għażla libera. Kull wieħed minna eżaħwa isma' nisew. Ġejt mill-liema background ġejt. Ġejt mill-liema stil ta' ħajja ġejt. Ġejt mill-liema tip ta' sew jew ħafna edukazzjoni, jew nuqqas ta' edukazzjoni, jew nkella rikkezzi, jew nuqqas ta' rikkezzi. Mill-background li ġejt, Alla poġġa f'idejk il-potenzjal il-qawwa li inti xorta il-futur għadu fil-qawwa tal-għażla tiegħek. Please recognize that. Please għarfu dan. Alla poġġilek qawwa f'idejk quddiemek li irrelevanti x'inhu l-passat tiegħek minn xi ġej. Inti il-qawwa tal-futur tiegħek għadha f'idejk. Naf li mhux kulħadd l-istess u mhux qed ngħidlek li bil-fors ħad tkun faċli. Imma l-qawwa tad-deċiżjoni ta' x'ħad tagħżel f'ħajtek għadha f'idejk. U dik itkellimna fid-dettall fuqha il-ġimgħa l-oħra. Issa għażilna. Illum għażilna. Ġifieri minn mexa ma jgħid il-ġimgħa l-oħra u llum qiegħed hawnhekk it-tieni ġimgħa dan il-messaġġ, mela l-ġimgħa l-oħra għażilna għamilna d-deċiżjoni li ħanidħlu fid-distejn tagħna. Imma once li dħalt kif ħadd innavika dan id-destin li Alla għandu għalik għaliex faċli moħħok tidħol u tispiċċa xorta ma twettaqx il-pjan divin ta' ħajtek jew tispiċċa toħroġ totali mill-pjan divin ta' ħajtek. U di intom m'hemm bżonn tkun teologu kbir, di tarawha isseħħ madwarna kontinwament. Kemm hawn nies għandhom sejħiet fuq ħajthom? Qas bdewha is-sejħa? Kemm hawn nies li Alla kellu pjan kbir tal-ġenna għal ħajthom jixtieq jiried nazzjonijiet b'ħajjithom. Kemm hawn min anke beda jimxi mal-mulej. Forsi bżelu jevanġelizza, bżelu jaqra l-Bibja, bżelu jitlob. U llum il-ġurnata reġa' mallura lejn bħalma tgħidlek letteralment il-kelma. Ir-rimettar kollu li qala mar kollu reġa' riklu lura. Tieni Pietru 2:22 jekk tgħid. Letteralment. Jiġifieri moħħkom hawn mhux biss li tidħol. Issa tittamel għażla li once li dħalt tittanavika id-destin divin tiegħek. Ismawni waħda xi ħaġa ħafna min-nies ma nemminx tal ma jfhmuhiex. Ma jridux jifhmuha. Fuq illum fuq il-Facebook xejn ġdid ġifieri, ma fuq il-Facebook daw jgħidu li irrid biex immur nirrispondi u niċċallenġa u noqgħod nitkellem ma' ċertu nies. Ma nirix ta'. Titbu l-infern? Ba. Le. Minix tales li nipprova nfihemel dawk li diġà ma jridux jifhmu? Le. Tgħidli ma tantx tinstema' Kristjana minnek li tgħidha? Qalbi, kliem Ġesu stess ta' jisimgħu u xorta ma jisimgħux. Mark Erbek jgħidha. Jaraw ma xorta ma jarawx. Għaliex qalbhom iddalmen. Romani kapitlu 1 jitkellem fuq nies li jafu l-verità imma dawru qalbhom mill-verità. Tieni Timotju kapitlu 3 vers 4 u anka vers minn 4 sa 7. Tgħidlek hemm nies għalkemm dejjem ifittxu l-għarfien qatt ma jaslu għall-verità. Fil-ewwel fit-tieni Tesalin kapitlu 2 tgħidlek li hemm min semagħha l-verità. Ma ma jħobbix il-verità. Allura issa Alla tefa' fuqhom spiritu biex jemnu l-gideb għax ma ħabbewx il-verità. F'da kollu taf x'qed jorina Alla? M'għandek skuża għax l-għażla int għamiltha.
Amen. العزلة أنت عملتها. هللويا. في ديوترونوميو كابيتول 28 حنبدأ نمبر 1. الأول برينشيبيو اللي أنت حتعيش بيه كل يوم. وبليز importantissimo ده برينشيبيو. برينشيبيو نمبر 1 اللي أنت تعيش في سوتشيس باش تنافيكا دان الدستين ديفين تياك على حياتك. خلي توتقوا الدستين اللي الله عنده عليه. 1 تتكون تاف من سيح لك. تتكون تاف من سيح لك. خافنا كريستياني نمبر 1 الماجورانسا دا الدنيا ما يعرفوش لله وما يعرفوش لي الله سيهلهم. في الاسكتورة جسوية يتخافنا وما مسيحة. ما فتيت يعرفوا لي وما مسيحة. praticamente اكتسل خافنا وما مسيحة ما فتيت مزولة. عليش السيحة تجي من الله لازم تجي مني. أمين. مالا خافنا وما المسيحة أنسي كلها وما مسيحة. ما البيتشة كبيرة ما يعرفوش وما مسيحة. السفورتونا هي اللي عندك خافنا كريستياني ما يعرفوش اللي وما مسيحة. سواء ملا 1 كون عارف من سيحلك. أهوا كم امبورتانت دي. كم كلب زنا في حياتي دي. كم وزايته في حياتي دي. كم وزايته في حياتي. اسمعوا ديوترونوميو 28. يا كنت سو تسمع لحن المولاي نمبر 1. تسمع لحن المولاي تجانا بروبليما دراستيكا. خافنا ما يسمعوش اللي انت المولاي. تقول لي ما باسل كيف تسمع لحن المولاي؟ تعرف قلبي بيان لا ما عنديش تشانس. اوت نيكست. فستر ناس اللي هما سيري في الديسيجن تاعهم ما عادوش تشتش بالقاده يستناو كيف يدوا بالمالتي البيت تاعهم. التمشى حاجه نمبر 1 تبدا تتعلم تسمع. وكيف حتتعلم تسمع؟ لو انت عندك بيبيا تستقراها كل يوم. داك هو البيزك تاع البيزك داك البيزك تاع البيزك. جي لا عندي سبوست عندي نقعد نقول ماشي تكون بوبلو مروم اما نفكر لدوك اللي فورسي نساو بس يكون الجوده. allora مال البيزك تاع البيزك ده تبريتنديش لا انت كلمه بشي حاجه سوبراتورالي وانت داك اللي سبوست تاف ياك تقرا بكلمه الله تبدا تتعلم السبورت تاعك يبدا يتعلم يسمع الكلمه دي. مال داك البيزك تاع البيزك. مال نمبر 1 ياك انت تسمع لحن المولاي جفيري مش بس تسمع وما جفيري توب دي هسه لازله كونتينومنت لازله ايامك. الله تياك باش تخارس لوردني او تعمل لوردني كلها تيو. ملا اسمعوا داو كانوا البوبل دالا دان الله سيهلهم داو دخلوا في الدستين تاعنا اللي الله كلوا عليهم خارجهم من لجتو. ما الله قال لهم السينا اللي خرجكم من لجتو بخل ما خرج لي وليلك داو كل اليوم ولده ما جيت خرجهم من لجتو. سوا ملا خرجنا من لجتو خلصنا. مسا على لهم اسمعوني يا كنتم تسمعوا وتبدوا اللحن تاعي وتهرسوا ملا هسه برينشيب يسمعوا تهرسوا الأردنيت كلها تاعو لين اللوم يتنورنا لكم يرفك المولاي الله تاعك فلول الفوق من الجوز كلها. انتم ما تندونوا لي هم كونديشنيات باش انت تنافيكا دان الدستين تاعك. ويا كنتي كيف يقولوا بالانجليز if you violate these principles you will not navigate well in your divine destiny while still calling yourself a Christian. شرطة واحدة وقت اللي انت اتيت لينا كريستيان شرطة كنت ما تخارس شرطة برينشيبي انت شرطة ما انتش حدين نافيكا سوا الدستين ديفين تاع حياتك. امين يا اخوة. ملا نمبر 1 كون عارف مين سيحلك. حنلقم شي حاجة اخوة نعرف اللي مش كل خط حيكون له شي ابارنسا تاع كريستو يو يدلو جسو يو يكون شي فيزيوني يو يناف يدلهم شي انجلو. مش الكل خط حتجري ياك تجري لك نمبر 1 ياك فيرا تجري لك ديك ولما جات الناس سوا او من يزفيتها ومن يزفيتها خليهم يزفيتها تبروفاش توقع اسمعوا من يزفيتها بفايت قديسة ايجلي في شي دربة جسوا وقفهم.
Mhux kulħadd is-sodda li jiffrexu jispiċċa jorqod fuqha. Tħabbilx rasek. Iva, jien kelli viżjoni ta' Ġesu Kristu. Tiżżuvjat bija, go ahead, don't stop. Sewwa, mhux meta tajt ħajt il-Kristu, meta tajt ħajt il-Kristu kienet inkontru sempliċi però sabiħ fejn xi ħadd qallib Ġesu, il-kelma Alla daħlet f'qalbi fl-ewwel ta' Ġunju ta' 1995 inżel tal-kop ta' jaħdej is-sodda tal-appartament tiegħi ġewwa Houston, Texas, u hemmhekk tajt il-ħimulej. Ma kien hemm xort xejn ta' soprannaturali, ma nfetaħx is-sema jew ma nfetaħx l-art, imdalla preċkol. Ma resqitx is-sodda jew ġaqgħet il-gordoroba xejn. Ma kon naf xi ħaġa f'qalbi ġrat. Xi ħaġa ġrat fija. Għax l-għada mort il-kumpanija tal-balè u sal-ġurnata ta' qabel konna nitkellmu fuq affat ta' dinja nisa sfin u parties u hekk. U f'daqqa waħda llum qed nitkellem fuq raġel. Ġesu. U bdew jgħidu li x'ġara għalek int, x'ġara għalek, x'ġara għalek, ħlif fuq Ġesu. U għet namel il-balè, u għet naħseb fuq Ġesu, u għet naħseb fuq l-iskrittu li rajtu u daħlu li f'qalbi. Dak kien inkontru soprannaturali, ma mux ma kienx jgħidulu hemm kelma oħra li kien soprannaturali, però bħalta ħafna, għax ħafna kien salva u dik soprannaturali. Ismawni, timminimizzax il-grazzja kbira ta' meta bniedem vera jkollu inkontru ma' Ġesu da. Illum xaħad bat li ma nafx jekk xi jagħtaw. Dil-ġimgħa intqajt ma' wieħed għax dil-ġimgħa tlabt il-mulej għatini aċċess għall-qlub ta' dawk in-nies li ntaqa' magħhom. Give me access to the hearts of those people that I meet. U wieħed minnhom huwa manager ta' hotel. U biex naqdalkom storja twila fil-qosor, prattikament bdejt intaqa' nitkellem miegħu u ma nafx kif ġie l-kliem u għedlu dal-hotel għandi bżonnu għax għandna jkollna guest barra minn Malta, ġej minn barra minn Malta, rrid tibilhom posta xina pastel. U bad għalli ġifieri, għatlu jiena kelli esperjenza fejn twelid mill-ġdid. Għalli x'inhi? Twelid mill-ġdid. Għalli jiena u sieħ bil-ġimgħa l-oħra bdejna nitkellmu how we must be born again. U inta tiġi issa tiġi dejli kif titwiled mill-ġdid. Qed tifhem u dat talab miegħi fil-hotel, halleluja, biex jitwiled mill-ġdid. U llum bat li messaġġ għalli Pastor għalli minn mindu tlab talija għalli għandi paċi kbir fil-ħajja tiegħi. Xi ħaġa soprannaturali ġrat. Amen, halleluja. Grazzi Ġesu u nemmen li ġrat, 100% li ġrat. Imma ġifieri ma kenniex janġli jew ma nsemgħu xi kor sabiħ mis-sema. Tifhem? Imma kienet soprannaturali xorta waħda. Amen. Grazzi mulej. Allura issimgħuni. Number 1. Kull min huwa msejjaħ l-ewwel ma jkollu huwa inkontru divin mal-Alla. Kulħadd tkun ta' differenti, ma kulħadd ikollu dak l-inkontru. Forsi xi wħud minnkom kienet hawnhekk ġejtaw l-ewwel darba u kif ħriġtaw barra u tlabt miegħek jiena u xi ħadd ieħor u tajt ħajtek il-Ġesu, int ħassejt toqla kbira titlaq minn fuqek. Kemm minnkom ħassejtu dik l-ewwel darba? Qed tara dak esperjenza divina. Ma ħassejtix int tal-grocer? Sewwa ma ħassejtix fit-triq? ħassejta kif ġejtu tlabt il-Kristu biex isir is-sittu Salvator, ma dik hija inkontru divin. Amen. U dik ħafna mid-drabi ma tinsija qatt. Ħafna drabi dik ma tinsija qatt. Amen. Grazzi Ġesu. U ħafna min-nies, in-nies kollha tal-Alla, kollha li Alla sejħilhom, kollha kellhom inkontru divin. Hemm minnhom xi wħud minnhom kien drastiku. Meta Kristu der il-Sawlu u derlu fit-triq ta' Damaskus u għamieħ dak huwa inkontru drastiku. Amen? Alleluja. Imma min kellu dak l-inkontri drastiċi. Mela number 1, inti kun naf minn sejħlek, inti kellek dak l-inkontru. Jekk għadak ma kellek dak l-inkontru ma' Kristu, mhux li għamik, sewwa? Sewwa? Imma jekk inti ma tistax tgħid ma nafx ta' fejn xi darba qatt tajt ħajt il-Kristu, mhux probabbli għadek ma tajtilux. Ħanikom ħaġa oħra. Immaġina ngħidilkom jiena miżżewweġ, imma ma nafx meta nżewweġ ta'. Ngħidlin balalu jew. Tifhem? Naf il-ġurnata li żewweġ. Tifhmu? Issa, kull min kreda Kristu x'imkien xi mument kellhom inkontru f'ħajtkom. Jekk għadek ma kellekx dak l-inkontru llum għamilha dak l-inkontru.
għamel dak il-ġurnata tkun l-inkontru tiegħek ma' Kristu. Għaw xi minnkom tajtu ħajtukom il-Kristu fix-shower, għaw xi minnkom tajtu l-Ġesu Kristu fuq is-sodda, għaw xi minnkom tajtu l-Ġesu Kristu waqt li qed tara l-programm ta' ħabbejtek jew xi minn daw il-messaġġi li qed tara bħalissa u inti tlab miegħi ġali pereżempju oħt, niftakar oħt kienet tiġi hawnhekk issa msifra. Għalt li passerien darba kontinni nara l-programm tiegħek ħabbejtek. Għalt li daqqa waħda bdejt nitlob miegħek. Għalt li l-Ispirtu Talla niżel fuq u għalt li nara television. Għalt li unżid il-kub tiegħek għalt li ma nafx ġali bdejt nikbi biki kbir u galgul ta' dmuħ niżlik. Għalt li kelli inkontru weħida ma nismex. Dik kienet inkontru supernaturali. Halleluja! Amen! Grazzi Ġesu! Jekk illum inti, jekk Alla sejjaħlek, inti kellek inkontru soprattutto mal-mulej, mela man, kun naf min sejjaħlek, importanti, iżmawni għawek ma neċċej minn da kollu li għadbaqali għawnek żewġ pages fil... Didi ġelek tar importanti kważi. Għalix ħanidilkom ħagġa. Morru fiktib tal-apostli, 27. Atti 27. Atti 27. Kemm hija importanti jaħwa li inti tkun taf min sejjaħlek. Tajjeb li inti il-mami u d-dadi u l-pastor u l-aħwa u l-ħbib jinkoraġġuk biex timxi mal-mulej ma fl-aħħar mill-aħħar mhux huma sejħulek. Amen? Min sejjaħlek huwa il-mulej. Alla jinqeda bil-bniedem, ovvjament. Bħal ma Alla nqeda bil-bniedem miegħi, xi ħadd x'għandalli. Ovvjament, il-biċċa kbira naħseb minnkom xi ħadd xi bniedem x'għandallek, sewwa Alla uża l-bniedem. Imma s-sejħa mhux mill-bniedem, ġiet il-sejħa ġiet minn Alla. Amen. Alleluja. Praise God, grazzi mulej. Mela kun naf min sejjaħlek. Min sejjaħli? Dawk li intom tajtu ħajtkom Kristu hawnhekk, kelli l-privileġġ li jiena u intkom tajtuni parti minn dik il-kuruna bil-grazzja tal-Alla Ġesu xi darba ħajlibisni, il-kuruna tal-soul winner żejdula. Fil-Bibja, il-Bibja tgħidlek hemm ħafna hemm xi seba' kuruni differenti. Waħda minnhom dawk il-kuruni dawk li jirbħu l-irwieħ għal Kristu tafa? Halleluja. Żitt li ġemm, ħaġar prezzjuż. Ħaġra. Imma mhux għall-kuruna, għax il-Bibja tgħidlek anke fis-sema, kull ħaġġa bil-kuruna tiegħu poġġija quddiem il-mulej. Tifhem għax inti il-ħaġġa kbira jisimha Ġesu Kristu nnifsu. Halleluja. Amen. Grazzi Ġesu. Imma Matteo Atti 27 vers 21 nisimgħuha. Da Pawlu titkellem. Pawlu qed jitkellem vers 21. In-nies kienu ilhom ħafna ma jieħdu xi ħaġa biex jitrejqu. Da jitkellem issa Pawlu fi triqtu lejn Malta. Pawlu waqaf nofshom u qalilhom, ħbieb, kien imiskom smajtu minni u ma tlaqtux minn Kreta. Kontu daħilsu minn din il-ħsara u din it-telf. Imma issa nwissikom biex tagħmlu l-qalb. Għamel il-qalb. Għax ħadd minnkom mhu se jitlef ħajtu, il-ġifen biss jintilef. Għax dal-lejl der li anġlu ta' Alla, ta' dak Alla li tiegħu jien u lilu nqim. U tibżax u qalli, Pawlu tibżax, jeħtieġ li inti tidher quddiem Ċesri. Ara Alla tak il-grazzja li daw kollha li qegħdin jivvjaġġaw miegħek isalvaw. Mela qawwu qalbkom ħbieb, jien nemmen f'Alla li hekk isir sewwa sew kif ħabbarli. Pawlu għaliex kien f'Malta impata, f'nofs ta' baħar, fil-dlam, fil-bart, kellu dik il-konfidenza għax kien jaf min sejjaħlu. Halleluja, grazzi Ġesu. Min jaf kemm lili jgħiduli, kienu ġili jgħiduli, pastor, minti ma tibżax. Tidnejdilkom is-sigriet tgħidu lil-ħadd. Naf min sejjaħli. U jekk inti taf il-dak li sejjaħlek, l-ebda bniedem ma jista' joħodlok dak li taku. M'għandek bżonn ir-rikonoxximent tal-bniedem. Fil-veru sens tal-kelma, il-bniedem għandu bżonn dak li għandek int. U jekk jirrikonoxxih, ibierek minn dak li għandek int. Jitbierek b'dak li għandek int. Jekk le, jitlef minn dak li għandek int.
من تكون ناف من سيحلك. كناف من سيحلك. علش في الخية هتنتقى ما خفنا بطالية، هتنتقى ما خفنا موج، هتنتقى ما ناس يجي كونتراتيك، ناس يبرفوا يحلوا لك هينك، ناس يبرفوا ينسلون تاوك، يكذبوا فوقك. راينا دي الجمعة ستير كلمكم البيرة، قلت لكم لي في الخية شخات زقور 1000% كل واحد منكم من شخات هتيجي تردود زقور 1000%. ودائما تجي بالتردد من شخات اللي وافقين هو انت اشكيكم مش تردمن كيكم مش تردمن. اما شو هتعمل؟ تعرف من سيحلك؟ تعرف من سيحلك؟ هللويا. grazie mole. thank you Jesus. غلاطين كابيتل 1 فيرس 5. شيء باولو. أرى شيء باولو في الكتاب بتاع غلاطين. هللويا. فيرس كابيتل 1 فيرس 5. thank you Jesus. Grazie فيرس 3 وسلم لكم من أنت الله المسير من أنت كريستنا جزء كريستو لتالي له نفسه قال نبتنا بشخصنا من الدنيا خزينة اللوب وسكون تريد على المسير. alright اسمع فيرس 6. نستعجب بكم اللي تبدأ سك ملاير دبتوا من سيخلكم. سكوزاون الفيرس وهذين ما مكيت في ذاك الباساج باولو يايد كيف كن جسو لسيخلو كن جسو لسيخلو وعليك كن كاباتشي. ايش كن كاباتشي؟ كن كاباتشي يسابورتي يحارب بالفرخ القدام ليدك يلا كن سيخلو. أزيز أخوة يك أنت ما تكونش تاف من سيخلك من تش هتسبتش سيخاتيك من تش هتسبتش البيان ديفين تلا في حياتك. كناف من سيخلك كناف من سيخلك. جرمية لسه حاجة بحال ما قال باولو. جرمية كابيتل 1 قال جرمية قبل ما صورتك في الجوف عرفتك قبل ما خرجت من خدان أمك كونسجريتك ينقدتك بروفيتا فوق الجنوس. جرمية كن مزبلة جرمية كن مادد جرية جميع خوت من الجواردياني الرستات ما عليش جرمية وواسك فموس اللي بنعرفوه كن ياف من سيخلو. متى دانيال جمت فوق في مال اليوني قال له ريه خبر راسك شيء ده في كليمي alright ما praticamente قال له هيك ينا ناف من سيخلي انت خدت فاني فوق اليوني اما الله كريا لليوني الله اللي سيخلي كريوم لدوك لليوني. تكون ناف من سيخلك. امين هللويا. متى عبدوا للشدرك ميشك وبدنجو وتفاوضوا في الفرن قالوا له للري الله براتيك ده هو في كليمي ما في الاسكتورة تيتي مش الله في الكنترول يخلصنا وما يخلصنيش. الله في الكنترول ينافوا من سيخلنا من سيخلنا. انت تعرف من سيخلك عش هتعدي من بروبلامي هتعدي من تشالنجز في الخية فين انت ياك ما تكونش تعرف من سيخلك هتشادي وتتلف كلش. اما متى تكون تعرف من سيخلك ومبات يجيك الكوراج باش انت كل سفيدة اللي تيجي كونتراتيك تلبها. امين. مالا نمبر 1 برينشيبيو كيف خاتلب ماري اوفيامنت. جوزيبي احنا نراو الماريا في البيبيا سواء وحفنا منا ما نرياليزاوش كم كلا تعدي من ديفيكولتايات. مالادينا مرة تينيجر بريجننت قبل زمان برا من الزواج ما راجل ما تفوش اما اش كانت تعرف من سيهلة جرت التربية اش كانت تعرف من سيهلة ولدت التربية اش كانت تعرف من سيهلة بقت ما التربية سالصليب وانت كنت من سيهلة تبقى سالصليب. هللويا.
Number 2, prinċipju number 2. Kun naf fejn sejjaħlek. Kun naf fejn sejjaħlek. Għaliex? All right. Hemm daffarijiet li aħna kollha nagħmlu, kulħadd jiekol, kulħadd jixrob, kulħadd jorqod, kulħadd imur ix-xogħol. Sewwa? Ma mbagħad inti Alla fis-soċjetà, fil-ħajja, hemm area se sejjaħlek għalihom. Ħanilkom aħwa. Tista' tkun tħobb il-Alla. Jista' jkollok sejħa fuq ħajtek minn Alla u tgħix frustrat għax ma tafx xi trid Alla minnek. Mela ħassalva. Tħobb il-mulej u frustrat għax ma tafx Alla jrid minnek. Fejn sejjaħlek il-mulej? Number 1, ovvjament, ibda mill-qasrija, mill-pot li inti. Sewwa? Jekk inti żerrija, l-ewwel itħawwel fil-pot żgħir. Sewwa? Ikber, rabbi eruq tajbin u ħalli dak il-pjanta tikber sabiħa f'dak il-pot. Għaw min jibqa' pjanta sabiħa f'pot u tagħmlu fuq it-tieqa, tagħmlu f'nofs ta' mejda. Imma minnhom sejjaħ issa biex isir siġra u titfgħu fil-buskett. Sewwa? Tħossokx ħażin jekk inti imsejjaħ biex tkun pjanta sabiħa ġo pot? Biex probabbli ħajkollok inqas tagħta su klieb jiġu jxommuk imma imma x'inhu l-kunċett? Il-kunċett pereżempju. F'liema kumpanija Alla sejjaħlek, isimgħuni ħanilkom aħna. Intom li intom tiġu minn barra Malta u tgħixu Malta. Inti ġejt Malta. Inti ġejt Malta taħseb li għax-xogħol biss. Ġejt Malta. Ma temminx jiena nemmen li Alla batek Malta għax hemm missjoni għal ħajtek ukoll. Jekk jiena u inti insifru morru holiday, morru fejn morru. Ma temminx li inti x'imkien anke jekk tmur fuq holiday xorta qiegħed fuq missjoni u għabbli jibatek fit-titri ta' xi ħadd li tagħtihom jagħtu ħajthom il-Kristu minħabba l-holiday holiday li għamilt. Qed tifhmu kemm importanti li inti tifhem fejn inti msejjaħ. Amen. Pereżempju, jekk naqbdu l-Ġona. Ġona kien imsejjaħ fejn ma rridx imur. Nineva. Amen. Meta Alla mar u sejjaħ il-Mosè. Mosè kun kuntent jira naċ mara u bit-tfal. U għallu le, għallu mhux hemm sejjaħlek. Għallu jiena sejjaħlek għand Faruni. Pawlu x'kien xogħlu? Għaw min jgħid li kien jagħmel it-tinet u għaw min jgħid li kien jagħmel ix-xogħls, il-prayer xogħls. Dak ta' fuġin dak il-prayer xogħls? Sewwa dak li irrelevanti Però x'kienet is-sejħa ta' seta' ismawni Pawlu ma waqafx jagħmel it-tinet jew il-prayer xogħls kif salvata. Ħafna ħasra jiena kelli dan il-kunċett ukoll meta ngħid ħajdu Kristu minn għalija li kif sejjaħlu da sar apostlu. Jekk intom taqraw la tal-apostli għaddew 14 sena qabel ma mar missjoni Pawlu. Il-Bibja tgħidlek Pawlu kien parti mill-Knisja ta' Antiokkju u kien jaqdi hemmhekk. Kontu tafu għadi? Ma qasja fuqha ħafna li Pawlu qabel is-sejħa xorta kien fuq ħajtu. Mistaħ naslu għall-prinċipju ieħor. Jiġifieri hemm sejħa, mela le hemm sejħa f'ħajtek. Infatti ftit ilu xi sena ilu għamiltilkom messaġġ u jekk ma smajtuhx please għamel lilek innifsek pjaċir u mirżimgħu. Jismu il-misteru ta' żminijiet u tal-ħin u tal-istaġuni. Ta' żminijiet u tal-istaġuni. The mystery of seasons, the times and seasons. Jekk ma smajtuhx għamel lilek innifsek pjaċir għal din is-sena mirżimgħu. Għax fih iktar dettalji fuq dak li qed ngħid bħalissa. Amen. Fejn sejjaħlek il-mulej? Anka knisja, eżis aħwa ħanikom aħwa. Jien ovvjament ħanitkellem għal knisja Kristjana, all right? Jiġifieri fid-dinja hawn knejjes b'kull rispett ħanejt aħjar jalqu u promel kompletament jisparixxu. Għax inkella jibqgħu bħala option u ma tkunx option tajba. Imma hawn knejjes li kull knisja għandha viżjoni differenti.
Alright, għandna dottrina l-istess, jekk ħad tkun knisja ħelti ħajkollhom dottrina l-istess. Imma għandhom viżjoni differenti, għandhom DNA differenti. Għandhom għan għalkemm il-basic huwa ta' kulħadd l-istess, ma għandhom kif joperaw differenti. Fejn inti msejjaħ? Issa ħafna drabi jekk inti ġo knisja ħelti, fejn inti salvat ħad tkun imsejjaħ. Hemmhekk ħajkollok missierek spiritwali. Imma taf kemm hawn Kristjani li operaw jafu li huma għandhom il-Kristu salvati ma jafux fejn huma sejħin. Jom kella jafu huma rebellużi mhux kapaċi jqogħdu hemmhekk jikbru f'dak il-pott. U jaqbżu minn pott sa pott tal-pott u xejn kemm kisru pottijiet. Letteralment hekk kisru pottijiet. Mbagħad ikun hemm xi ġardinar jaqla wieħed minnhom jew tnejn minnhom idhom lil barra għax intom ħliftar vel mhux qed iġġibu. Qed tifhmu? Ikber. Fejn Alla sejaħlek ikber. Ikber. Taqbiss il-baħar mal-ewwel. Taqbiss fil-ġungla mal-ewwel. Għax il-ġungla mla safar kbar jistgħu jikluk. Hemm l-annimali slavaġ jikluk mal-ewwel. Amen. Fejn sejjaħlek il-mulej? Anka bħala xogħol. Jiena hu peċir meta xi aħwa, xi ħuj jew sister tiġi tgħid li passer qed nitlob il-mulej biex narek il-mulej jridnix f'dan ix-xogħol. Jinsema tajjeb, għandha paga tajba, imma jom kella passer għandi xogħol tajjeb imma tinħossni li l-mulej jgħid li mur dak ix-xogħol. Ftakar aħwa, għall-Kristjan kull fejn tmur hija missjoni. Imma mhux kull post hija missjoni għalik. Sewwa? Fejn bħala xogħol, għax ovvjament mhux kulħadd ħajkun pastor, mhux kulħadd ħajkun evangelist jivvjaġġa kemm aħna kollha nevanġelizzaw. Sewwa ma fejn inti msejjaħ? Xogħol, poplu. Pereżempju jekk inti tara l-Iskrittura, taraw li pereżempju Pawlu l-Apostlu kien imsejjaħ għall-Ġentili. Pietru kien imsejjaħ għall-Lud. Issa ma nkunux boloħ u tgħid mela jiena msejjaħ għall-Ġentili. Mela jekk jiġi ludi ħin, mhux jiena ħankelmek, fil-każ ikellmek liha. Anta fhem? Ġifieri jekk jiena pereżempju nsejjaħ għal nies partikolari, għajna mill-mod pereżempju jiena naħdem id-dockyard. U nemmen il-mulej jridi naħdem id-dockyard pereżempju. U ovvjament id-dockyard Alla għandu nies li jrid jilħaq. Li label pasta ma jista' jilħaq, label evangelist, Alla dik hija l-erja, il-field, l-alqa li Alla batni fiha. Amen. Kelli opportunità ta' ġobb ieħor. Imma Alla emri, għax hemmhekk hemm xogħol li ridi nagħmel. Mhux ġast tal-paga, għax Alla għandu xogħol għalija hemm. Qed tifhmuni? Pereżempju, meta jiena kont tajt ħajt il-Kristu, number one, nirringrazzja Alla li salvajt. Imma Alla b'mod soprannaturali lili, number one ma kontx għadni kien hemm ħafna affarijiet ma kontx nafhom sewwa, u kont għadni bla missier spiritwali, kont għadni bla covering spiritwali, għax jiena nemmen li kull Kristjan għandu jkun parti minn dar spiritwali. U l-mulej kien għalli jiena sejjaħlek biex inti tkun taħt il-qaddej tiegħi kienet ħejgin. Issa hawn min jogħġbu ma jogħġbux, imma ta' mhix irrelevanti għalli, jala l-mulej għalli la naf min sejjaħli, inutlis. Inutlis. Qed tifhem? Halleluja, la naf min sejjaħli. U naf issa fejn sejjaħli. Amen, naħwa? Per eżempju, importanti inti li titmur l-Afrika. Alla sejjaħlek biex tmur l-Afrika. Issa jekk titmur safari u tmur holiday mod, imma jekk inti ħadmur missjoni, għodu attenti għax fejn sejjaħlek hemm id-dilka tal-Ispirtu Santu. Qed tifhmu? Jekk inti tgħid li passi jiena nixtieq inkanta, jew jiena nixtieq nkun għaxer, jew jiena nkun nixtieq whatever mal-media. Tajjeb, praise God. U sa ċertu punt tgħaddi minn staġun fejn tagħmel kollox. Letteralment tgħaddi minn staġun sakemm tirħaq ċertu staġun f'ħajtek, tagħmel kollox. U hekk għandu jkun għax inti mhux qed tfittex pożizzjoni, tfittex biex taqdi l-ewwel. Sewwa ma Alla mbagħad jibda jgħalmek u jibda jitrenjak. U s-sejħa tiegħek tibda tiġi iktar definita. Tibda taqdi kull imkien. Sewwa? Alleluja. Imma pereżempju, meta jiena mort il-Bible College fuq sejħa tal-mulej, fuq providenza divina li Alla vera ġabli, nagħti glorja l-mulej. Jiena ta' fejn timmu. L-Indja. Malta kon nibża niġi. Nibża niġi mhux għax nibża min-nies, ta' għax ma rridx nitlaq l-Amerika fil-veru sens tal-kelma. Mhux għax kont nibża mill-babaw jew bil-ħarsijiet,
Għax kont inħobb l-Amerika. Imma kont ngħid ħammur l-Indja, nagħmel crusades hemmhekk, nagħmel kampanji evangelistiċi u mort darbtej. U konnu pjaċir għax kien konna follow l-gbarek, praise God, u mirakli u fejqan, praise God. Mbagħad il-mulej għalli le, ibni, qed insejħlek biex tmur Malta. Malta? Honestly, mhix qed niċċasseb mhux bil-ċajt qed nilkom da ma rridx tiġi hawn. Tiġi għedtilkom kemm il-darba għaliex waħda mir-raġunijiet mhux l-unika raġunijiet. Ma rridx niġi għax jiena kont raġel single gustus u feruċjat. Issa, gustus għadni, issa kalmaj. Isma, tinsiex meta ssir Kristjan kollox jiġi mbirek doppju. Allura tipprova taħrab ċertu postijiet u Malta ma kienx ta' mill ġid. Meta darba turist għalli għaw Malta kemm għandkom prostituti intom? Għandna ħafna prostituti. Għalli hawnhekk kulħadd jilbes qisu prostituta. Dak li aħna dak Maltin aħna tal-life. X'niġi Malta għal dak l-affarijiet? Povru Gordon. Mhux għalhekk qed ngħidilkom dal-aħħar meta qatt nimitalkom dawk in-nisa kollha li qogħdu jpoppaw ix-xuftej. Amen. Halleluja. Għaġbitkom tal-ħuta. Amen. Ġesu! Ħanilkom aħwa. Fejn kien imsejjaħ Ġesu? Tiftakru x'għal Ġesu? Meta bat id-disċipli tiegħu f'Mattew kapitlu 10 qalulhom tmorru mkien ħlief id-dar ta' Iżrael. Jekk issibu xi ħadd fit-triq jipprova waqafkom, tifqu xibqgħu serin. Għaliex jiena batkom għad-dar ta' Iżrael u jiena ġejt mibgħut għal-dar ta' Iżrael. Kien jaf min batu u fej batu. Tifhem? Għalhekk jiena daw l-ħmerijiet għax mar l-Indja u qatt jitgħallem il-Buddiżmu, intu rajdi. Mhux hekk? Żgur il-ġes... Mulejni, ħajma nixej. Oh, bravo, Gordon. All right. Għax kont ħanejt waħda għala Gordon. Amen, anyway. Mela kuna fej sejaħlek. Amen. Għalix emmek ħajkollok liktar suċċess. U emmek liktar ħajkollok rezistenza. U liktar ħajkollok testijiet. ħafna Kristjani jaħerbu kif isibu test. Prożed għalik. Inti taf jakux dak it-test propju biex inti tikber. Biex inti timmatura. U jekk inti taf li Alla sejjaħlek hemm, jekk Alla taf li sejjaħlek River of Love, u kellek kelma minn Alla, u konfermajlek il-pastor, u konfermatilek il-profeta, u inti ma tix tikkoopera. Ma nistax nalmek għax tiġa naf int ma trix titgħallem. Jekk ma jistax ikkonvinċik Alla, żgur mhux ħan ikkonvinċik. Għax la kellek sejħa minn Alla divina. Kellek kalma soprannaturali minn Alla. Il-kalma tiegħi x'ħadd iswa. Inkun qed naħli ħini. U tallimt ma rridx naħli ħini. Irrid nitkellem ma' nies iridu jisimgħu. Onestament qed ngħidlek. U wara taħseb li Ġesu ma mhix l-istess, ta? L-istess ħaġa me Ġesu. Amen. U meta l-mulej sejjaħli bil-grazzja tiegħu, sejjaħli biex iġi Malta. Sejjaħli biex iġi l-Ewropa. Għalkemm jien kont nitlob għall-Indja. Is-serjetà. Mbagħad l-Indja bdiet tiġi Malta. Halleluja. Ħalli noltu żewġ safar bġebla waħda. Amen, noltu bżewġ safar blata waħda. Halleluja. Amen, halleluja. Toqgħodux gergru għall-Indjani li ġi Malta, dawk suppost jiġu għax Alla bathom. Halleluja, ħajġu River of Love, batuhom River of Love.
Hallelujah. Number 3, prinċipju number 3. Isimawni aħwa, prinċipju number 3. Jekk hawn xi Indjana hawnhekk, hawn xi Indjani lejla? Għandna Indjani, any Indians here? Where are the Indians? Indian brother. And where are the Indians? We love you, and I'm going to tell you something. When I've been to India, I found so many precious, sweet people. Bissejt I'm telling you. Is ovvjament l-Indja għandha iktar minn biljun ruħ, right? Ġifieri wieħed minn kull 7 persuni fid-dinja huwa Indjan żgur. Imma apparti minn hekk vera kienu welcome. Apparti nħobb ħafna l-Indian food ukoll by the way. Amen. Imma vera kienu nies ħelwin. Bissejt ngħidilkom. Hemm affarijiet li ma tantx ġbuni fihom, speċjalment jekk ittihom xi appartament xi sena waħda wara tgħid imma pija ħelwin. Fimtuni? Ma fimtunix? Mamma mia. Ġungla! Għaddejt minna xaħna għaddejn minna għol. Anyway, il-mulej birikom, u tijom il-grazzja jitalmu f'dik l-erja. Amen? Number 3, prinċipju, mela badnijom, mela 1, min sejjaħlek? Fejn sejjaħlek? Number 3, moħkomaw. Għanikom, taf li intom għawnis li għawnek killu mumma parti minn River of Love ġo Malta li għalla sejħilu minn barra Malta? Bisseda għadnidilkom da? Taf xbarka hija kbira dik. Tili għaw nis jiġu Malta, juqodu Malta minħabba River of Love. Bisseda għadnidilkom da? Għan familja għammednijom f'Deċembru ħaj immuvjaw dis-sena Malta. Imħabba River of Love. Amen. Mux grazzja dik. Dik kellet profesija minn Maldonado, jgħak ma tiftakruħ xi 7 snilu, għal il-pass għal il-mulej ħajġiblek nis, minn barra Malta għanħut għanku ħajkunu leaders, għax Alla għamlek lilek bħala missir spirituali fil-ġenba Kristu. U li hemm sejħa postu għalek biex tibni xogħol u affarijiet u oħrajn. Imma seħħet ħafna drabi infatti jeżi saħwa. Għaw leaders li Alla sejħilhom biex ikunu River of Love. Għaw leaders Alla sejħilhom biex ikunu River of Love. Assis saċerdot Malti, ftit ilu ħabib tiegħi, tafx qalli? Qalli kieku nista' niġi nsir parti minn River of Love. Bissejda ngħidlek. Jalla l-mulej illuminaħ jiġi llum qabel għada. Bissejda ngħidlek. Mhux qed nikdeb il-mulej huwa x-xogħol tiegħi. Qalli dalwaqt insir parti minn River of Love. Għax jaf il-ħmerijiet u l-ereżijiet li jisiru madwaru dan u raġel li jħobb jitkellem ħafna simili tal-verita nitkellmu aħna. Pratikament li jitkellem Kristu, Amen? Number 3, please di jisamaw għax din u kol importanti għal biex inti kif tinnavika mela ftakru għadi, kunaf min sejjaħlek. Kunaf il-mulej li sejjaħlek. Jekk inti ma tafx, ħul ħin għatta l-ħin investi li intijak tkun taf li sejjaħlek il-mulej u taf il-dak li sejjaħlek. Number 3, fej sejjaħlek. Apparti li inti msejjaħ River of Love il-lum. Imma issa, xħat għamel? Mux bis poġġi ċiċi bil-qeda. Ovvjament naf li hemm saġun li titpoġġi bil-qeda u tirċivi. Imma involvi ruħek, ibda għamel il-courses, ibda tallem, ibda trenja, ibda il-program ta' discipleship li ma jispiċaqat. Ma jispiċaqat. Amen. Number 3. Kunaf. Apprezza. Moħkom hawn. Irrispetta l-istaġuni ta' preparazzjoni. Kemm importanti di. Kemm jiddispjaċini. Fis-sens, meta nara Kristjani. Moħlijin. Verament, moħlijin. Mux ħansemmi bisimhom imma hekk hawn hekk hawn kopja li għandhom testimonjanza titrijat Malta għada petada Alla jrid. Hemmhekk. Żewġ prezzjużi, gustużi, tfal tiegħi. Qed inħares lejkom. Hello. Dak għandhom testimonjanza bomba. Għaddew minn ċertu affarijiet li ħadli lilhom u mbagħad jitkellmu fi żmien meta Alla jirreleasjon. Għax qabżu l-istaġuni. Qabżu l-istaġuni.
Jekk jiena t-tifel tiegħi inħobbu kemm inħobbu, intih karozza biex isuq għallum fidej. Inħobbu. Anke jekk jgħidli passi, jgħidli dedi, tiġana fin suq. Inħobbu jekk intih il-karozza fidej. Le, mhux għalli ma nħobbx ilu, laqqas ilkom ma nħobb. Għax mhux biex periklu għalih, periklu għalikom. Mela, dal-prinċipju, eżis Kristjani, qed ngħidlek nitħassar għaliex nara ħafna Kristjani. Issa l-qalb il-mulej biex jafa. Imma meta jgħidu li jien Kristjan, fejn tmur knisja, fejn tixxirek imkien bejni u bejn Alla. Moħħli. Wasted. Inti tafu li min sejjaħlek. U dak li inti għajna s-summu taf. Da jek sejjaħlek biex toqgħod id-dar toqgħod tara God TV, jew toqgħod tara smex, tara il-ħabbejtek fuq l-smex. Għalek sejjaħlek Alla taħseb. Moħħli. Qabli kun hemm ruxma ta' turrun ta' problemi li qabes jew ma jrix id-dilja magħhom jew ma trix id-dilja magħhom. Imma inti m'intix mżejjaħ biex toqgħod ċiċċi bil-qiegħda u tgħid għandek relazzjoni ġas bejni u bejn Alla da. Dik importanti u minn għajra ma tista' tagħmel xejn da. Imma mhux hekk imsejjaħ. Għandek meta Alla sejjaħlek u tak u hemm ma sejħa hemm pjanijiet speċifiċi divini li Alla għandu għalik. Alla sejjaħlek ukoll għal staġun ta' preparazzjoni. U l-istaġun ta' tawx xort. Eża saħwa. Illum il-ġurnata rari nisimgħu nies jiżżewġu kmieni, jew jiżżewġu żgħar. Biċċa kbira jiżżewġu apparti xi eċċezzjonijiet, imma jiżżewġu forsi 20, 22, 24, 25, dik l-akkwata. Hawn jiena għal raġunijiet diversi iżżewwiġ ta' 35. Mela kelli 35 sena ta' preparazzjoni. Issa, waħda mir-raġuni tiegħi hija xina kont ballerin professionista ndur madwar id-dinja, ma tantx jaħdem żwieġ bħal dak. Sewwa? Imma hawn min għax għandu business, hawn min għax għandu qed jibni l-kumpanija tiegħu, hawn min għax għandu qed jistudja, hawn min għax iħossu li mhux preparat. It's okay, good, aħjar tistenna. Taqbżux iż-żmien tal-preparazzjoni. Ħa nitkellma bimħabba jekk tittoħodha kontra tiegħi qed taħli ħinek imma ma trid. Jekk inti diġà preparajt id-data ta' żwieġ tiegħek u għadek m'intix ippreparat, ħantik parir, mur ħassar id-data ta' żwieġ. Għax pastor ma nistax inżomm. Għax pastor ma nistax inżomm. Għax tanta tkun sħana. Ġieli smajtu bil-kelma ice bag. Cold shower. Shower kiss, borza silġ. Itfaxħa fejn għandek titfaxħa u tara. Etnejnkom, din revelazzjoni. Aħwa, please, eżis aħwa nħobkom, issa jekk inti titfarrak ħajtek fidejk. Pero ħantik, please, bil-biża tal-la fuqi u fuqkom. Taġġilx. Isma il-qaddej tal-mulej. Anke kif kont ħmar, isma l-qaddej tal-mulej għax jiswa lilek. Jekk għamilġi data u taf li m'għandekx inta preparazzjoni, I'm gonna tell you, your marriage will not work. And that's a prophecy. Kull wieħed li qattinet tilhom minix konvint l-ebda wieħed ma ħadem. L-ebda wieħed. In-nies li semgħu minni fuq prinċipji għal omrok ta' da. Għal omrok il-ħanimun jgħaddi
Mhux qed ngħidlek ma tibqgħux ħobbu xulxin. Il-festa tgħaddi. Għamel preparazzjonijiet tajba. Jekk taqbeż il-preparazzjoni, ħanilek x'ħat tagħmel. Isek batta ajruplan. Pilot għadu ma jafx isuq sew l-ajruplan. L-ajruplan għandu l-problemi tiġa fuqu u tajjartu xorta għax issa tiġa kelli l-iskedġul tal-flight. Bosta ajruplani bħal dawk fil-maġġoranza jiġġarfu. ħantikom pariri ieħor. Xi wħud minnkom tuħux għalik, jekk tuħu għalik ħallażin. Jekk tgħid li passer għax aħna għandna ħafna snin flimkien. Moħħkom hawn. Ħantik opportunità biex tobodni jekk trid. Ma tantx ħajaqbillek imma għamel int. Għamel int, mhux ħawwaqfek jiena xogħol nagħtik pariri biss, skont is-saltna. Jekk int ilek Kristjan u issa reċenti hopefully vera ta' tħajta Kristu. Jew inti l-mara ilek Kristjana u hu reċenti ta' ħajta Kristu. Tidnejlek x'ħat tagħmel? Ħataffiġġa jew ħatafġu. Għax la ħajkollu ħin biżżejjed biex jisir jaf verament il-mulej. Jew mhux ħajkollha biżżejjed ħin biex isir ta' fil-mulej. U qisek qed iżżewweġ adult ma' baby. Dak iż-żwieġ huwa perikolus ħafna. Perikolus ħafna. Qed inwissikom ħadd ġarfu. Ħadd iġġarraf. Iktibha llum illum għax min inkom taf minnkom, iktibha issa stess. Illum ġejt inwissi mill-pastor dil-profezija. Meta tħares lura ħadd ikpik biki li tkun iddawwarx widnejk minn kliem għaddejt Alla. Ma qbillekx. Meta jiena intqajt ma' Marjella, għalkemm Marjella kienet fil-karizmatiċi u kienet tħobb il-mulej bil-mod tagħha, kien minn bedej li aqbatu iż-żewġu. Għamilna sena u nofs arajjes u bil-Bibja f'idejha kuljum u tiġi l-Knisja tiegħi u l-Knisja fejn konna kuljum il-fellowship naqraw u nfarru kuljum! Mazza kienet fil-kelma. U sa' żwieġ, għavolja kelli kelma minn Alla, u jkella kelma sopranaturali oħra minn Alla, sa' żwieġ stajna ħassanna kollox, sa' żwieġ. Infatti, ġurnata qabel ma' żewġna, kellna argument. Mis-sena dak mhux l-unika waħda, da' ġifieri. Imma ja ħasra. U ledi, isimgħu minni, m'għandix 52 sena bil-grazzja tal-Alla xejsa. U 17 sena żwieġ bil-grazzja tal-Alla. 18 sena kważi. Imnalla għamilna l-courses, għamilna l-counseling, fittixna wiċċ il-mulej u argumentajna xorda. Aħsi wara ma tfittx il-mulej. Ma tmux il-Knisja, ma taqrax il-mamma mija Ġesu. You may go to heaven, but you're about to walk through hell. And it will be your choice. Taġġilx qalbi. Għax issa minna d-data. Għandek 355 ġurnat oħra fejn tista' tagħmel data oħra. Be wise, imxi bil-għaqal. Għax jisfilek. Ismawni, fl-esperienza tiegħi f'kollox, moħħkom hawn. This is wisdom from heaven. Fl-esperienza tiegħi f'kull ħaġa li tagħmel f'ħajtek, preparation time is always one of the longest seasons. Did you get that?
please hear me out. For your sake, I don't want you to see you hurt. Ma nxieqx naħarkom tweġġa. U jekk xut minnkom għandkom żwieġ tal-mama u l-papa diżastru u attent għax għambli tirrepetih. Jekk ma jkollkomx vera l-eruq tagħkom fi Kristu. Mokkoma. Fl-esperjenza tiegħi f'kollox. Driver, teacher, pastor, ministru tal-la. One of the longest seasons is the season of preparation. Jekk inti trid siġra twila, trid tagħmel ħafna iktar tul l-isfel bl-eruq. Għax inkella kif jiġi r-riħ, jekk ma jkollux eruq tajjeb. Jekk tittola, daqstant ieħor irid ikun fil-fon. The Holy Spirit just spoke to some, actually to all. Imma l-iktar għal-min jisma'. Amen. Kull siġra l-ewwel ma tikber hija fil-pot tagħha. Thank you, Lord. Jekk inti trid tikber fil-potenzjal tiegħek, flourish, għamel frott, fejn inti llum? Sew f'business, sew fl-edukazzjoni, sew fil-familja. Ismawni, please. 1. Mela, punt 3 huwa itallem, apprezza, irrispetta l-istaġun tal-preparazzjoni. Kemm fiha wisdom di, kemm fiha wisdom aħwa, honestly. Oh, come on. Mistakes can be lessons. L-iżbalji tal-ħajja jistgħu jsiru talima. Moħkoma, repeated mistakes are delays in your divine destiny. Żbalji repetuti huma delays, kif tgħid? Żvijar mill-pjan divin ta' ħajtek f'ħajtek, talla f'ħajtek. Mosè raġel kbir talla. L-iżbalji tiegħu swewh li ma setgħux jidħol fl-art imweda. Huwa raġel talla? Huwa fil-ġemna? Salvatu fil-ġenna? Imma believe it or not, Mosè laqqas wettaq il-pjan perfett talla. Judas ma' Kristu jieħu ħsieb il-flus tiegħu. Kaxxir. Kristu kien jaf x'kien Ġuda. Imma Kristu nemmen li taħ opportunità biex jeleb id-djufija tiegħu. Minflok qed lilu. David, ir-re David, 3/4 mis-salmi miktuba minnu. Żball wieħed oħxon swielu id-destin divin ta' ħajtu u tan-nazzjon u ta' uliedu u ta' uliedu. Għaliex ma rrispettax l-istaġun tal-preparazzjoni. Għax fejn meta inti ma tkunx fejn Alla poġġiek, ħadd immissja żgur il-pjan destin divin talla. Għax David meta suppost kien qed jiġġieled kien fuq il-bejt jixxemmix u jammira l-kreazzjoni. Għal min ma fehmx, itlob għal-revelazzjoni. ħafna minn nies jimmissjaw il-pjan divin ta' ħajjithom għaliex jabbortjaw il-żmien ta' preparazzjoni. Ara ħajja nħarsu lejn Ġesu. Ġesu għall-epitomija. Ġesu 30 sena preparazzjoni.
3 snin li xxejkjaw id-dinja u l-istorja tal-umanità. Halleluja! Amen! Grazzi Ġesu. Il-preparazzjoni tiegħek ħaj jiddetermina x'tip ta' futur destin ħajkollok. Sew jekk hux fiż-żwieġ, sew jekk hux fil-ministeru, sew jekk hux fil-business, jew jekk hux fl-edukazzjoni. Fil-Bibja tgħidlek fil-ktieb ta' Luqa. Luqa kapitlu 42. Ġesu kiber! Mhux Ġesu kien. Ġesu kiber fl-erf u fil-favur. Samuel l-istess ħaġa. L-ewwel Samuel 2:25 vers 27. Il-Bibja tgħidlek Samuel kiber fl-erf u bħalma tgħidlek fuq postijiet oħrajn. Fl-erf u fil-favur ma' Alla, moħkom ma' Alla u mal-bnedmin. Moħkom ma' brothers. Kull minnu Kristjan ġenwin għax minħabba x'għamel Ġesu għalina, kull Kristjan għandu favur Malla. Imma minnu iblaħ u jaqbes l-istaġun ta' preparazzjoni ma jkollux favur mal-bniedem. So we have people who can touch the heart of God, but they can't touch a person. Għandek nies li jistgħu jmissu l-qalb tal-mulej tal-missier, ma jistgħux jilħqu persuna waħda. Let me tell you something. Uliedek u liedi jistgħu jkunu l-ikraħ, l-iktar żmagati u minn kollox imsieken. U fajnejk, għax huma uliedek jibqgħu perfetti tħobbhom kif. Imma l-bniedem le. Għal-bniedem tkun kapaċi tilħaq il-bniedem. Mux il-lommu kummissirek bid. Malla l-istess. Ma Alla, inti jisa kollok għalf mid-difett. Imma xem Kristu bejnek u bejnu, jħobbok kif inti. Imma jek tikollok suċċess din il-ħajja u jkollok id-destin ta' ħajtek tilħqu li memx xaġa zbaħ minna. Tkollok l-erf kif tmiss il-bnidem. U jek tkun kapaċi tmiss il-bnidem, tmiss id-dinja. U tikteb l-istorja tal-umanità. Xorta ħajkollok l-dewwa bħalma kellu Ġesu. But I always like to say this. Is that the loudest are not the majority. The loudest are simply the loudest. The majority love Jesus. Qed ikellimkom il-mulej lejla? Fil-preparazzjoni tal-istaġuni tiegħek ħajkollok tagħmel sagrifiċċji u waħda minnhom taf x'jisimha paċenzja. Paċenzja. Alla jaħdem fik. Alla jaqla il-ħmieġ minn ġo fik, l-impuritajiet, l-immaturitajiet, il-karnalitajiet, l-iżbalji li jidol li qed jaqlaqhom minn ġo fik. Alleluja. Thank you, Lord. Fil-żmien ta' preparazzjoni ħajkollok xi tħallas. Hemm prezz xi tħallas. Għax inti titmur x'imkien. Amen. U jiddependi x'lest titħallas. X'ħadd tirċievi lura premijiet. Amen. Tinsaqat u nut li twaħħal f'Alla u twaħħal f'ħadd. Tinsaħat u nut li twaħħal f'Alla u twaħħal f'ħadd. Amen. Grazzi Ġesu. Imxi l-qoddim, taħlix ħajtek, taħlix enerġija, tħallix titlifx il-fokus tiegħek minn fuq Alla. Ftakar li hemm qawwiet diaboliċi kontra tiegħek. Tiġà, apparti l-għażliet li tittamel inti. Hemm qawwiet diaboliċi kontra tiegħek. Għal kull problema hemm soluzzjoni. Għal kull sitwazzjoni Alla għandu strateġija. Itallem ara l-affarijiet mill-perspettiva tal-Alla. Alla mhux nervuż u laqqas huwa maġġel. Alla ikun miegħek f'kull staġun. Itik il-grazzja tgħaddi minn l-istaġun.
U staġun ta' preparazzjoni biex tilħaq lan li Alla għandu għalik. Amen? U la Alla m'għandux mhux maġġel u la Alla mhux nervus ma la laqas nkun maġġel juna nervużin. Amen? L-aħħar punt li spiċċaw, praise and worship team come. L-aħħar punt. Iċċirkonda lilek innifsek b'nies li tiġa għaddew mill-istess ħaġa li għaddejt. Dak huwa għerf. That is wisdom. Dak huwa għaqal. Dak huwa tkun makak b'mod tajjeb. Il-min inti, min għandek f'ħajtek apart il-Kristu li tħares leħ jew leha biex tikber bil-ħajja tiegħek li għandi għażilt. Il-min għandek nies li huma vessili ta' unur li tgħid dinja mara li jiena nħares leha, dinja raġel talla li jiena nammira. Amen. Li inti tixtieq dara dar-raġel nixtieq nkun bħalu, nixtieq nasal fejn wasalu. Tista' mela. Anzi tista' tmur oltre. Tista' mela. Remain teachable. Ibqa' kapaċi titgħallem. Tkunx bravo ħafna. Tkunx bravo ħafna. Kun kapaċi dejjem titgħallem. Amen. Kun umli. U fl-aħħar net ta' dan il-prinċipju li tiċċirkonda lilek ħajtek. Il-Kristjani li huma waħedhom ja ħasra. X'ġiet qed jagħmlu lill-ġisem ta' Kristu? X'ġiet qed jagħmlu d-dinja? Jiena u inti din aħna biex inkunu d-dawl tad-dinja. Merħ tal-art. Amen. Fl-aħħar mill-aħħar, Proverbi 11 vers 24 u Proverbi 24 vers 6. Iċċirkonda lilek innifsek b'nies talla li għandhom il-biża talla li kapaċi jtuk parir tajjeb. Għaliex fejn hemm poplu għaqda ta' nies bil-parir tajjeb, hemmhekk għandek il-vittorja l-Bibja tgħidlek u hemmhekk għandek is-sigurtà. In the abundance of counselors there is safety. Fl-abbundanza ta' kunsillieri talla hemm il-vittorja u hemm is-sigurtà. Amen. 4 prinċipji. Min se jaħlek? Fejn se jaħlek? Preparazzjoni tajba. Taġġilx dik il-preparazzjoni. Iċċirkonda nies f'ħajtek li jistgħu jkellmuk u kapaċi u ħallihom ikellmuk il-verità. Tajjeb li kollok min jinkoraġġik u kulħadd għandu bżonn xi ħadd biex jinkoraġġih. Ma fl-aħħar mill-aħħar, brother, sister, pastor, ejli l-verità. Xwara kollox irrid nikber, irrid nimmatura, u rrid nilħaq fejn ilħaqt inti u anke iktar. Jiena bħala Pastor Gordon taf x'ngħidilkom il-mulejtkom il-grazzja li tilħqu d-doppju l-ħaqt jien. Imma ħanelkom, ma tistgħux taqbżu dak li għamilt jien. Amen, imma jekk intkom tkunu għaqlin, tilħqu iktar. Why not? Alla bla limiti. Il-limiti fidejna qegħdin. Ejja mbaxxar rasna tolba. Ħadtu pjaċir? Amen. Grazzi Ġesu. Dak kien messaġġ mis-sema. Għaw xi ħadd illejla li pastor jien dal-messaġġ kelli vera bżonn nisimgħu għalidi. Grazzi mulej. Grazzi tal-onestà. Xerjawh. Xerjawh ma ħudkom Maltin u għawċin. Xerjawh mal-Facebook friends. Fuq il-Instagram u whatever. Xerjawh fuq mal-contacts li għandkom mal-WhatsApp. Ħalli ħafna jisimgħu il-kelma. Amen. Jekk hawn xi ħadd li pastorina llum, number 1 għadni minix imwieled mill-ġdid. Għadni laqqas naf minnu dak li sejjaħli. U rrid inkun naf minnu dak li sejjaħli. Ħana s-sograk inti minn inti. Alla jħobbok, Alla għandu sejħ għalik, minti żejjed, Alla bat il-libnu Ġesu biex inti tkun salvat. U jkollok il-ħajta dejjem. Mingħajr dik żgur, aħjar tkun qatt ma twelid. Importanti li tkun salvat. Għaw xi ħadd li l-pastor nixtieq nkun salvat, nixtieq ngħid il-Ġesu iva fil-ħajja tiegħi ngħidlu jkun is-Situ s-Salvatur tiegħi. Illum għall-ewwel darba minn qalbi nixtieq nagħmel dan il-pass u lejdek għaw xi ħadd illejla. Tixtieq tagħmel dan il-pass illum. Għaw xi ħadd jixtieq jagħti ħajtek il-Kristu għal-idejk, għaw xi ħadd. Halleluja. Kulħadd qum bil-wifqa. Ejn itolbu flimkien. Itolbu miegħi issa stess. Dawk kollha li fuq Facebook, YouTube, televiżjoni, ejda talba miegħi minn qalbek, jgħidlu Mister Qaddis. Grazzi ta' ibnek Ġesu. Permezz tiegħu mulej inti tajtni favur quddiem għajnejk. Ma dekx tot id-dnub kontra tiegħi. Ma dekx iżomm ħtija kontra tiegħi.
Għax permess tal-mewt u l-qawmin tiegħek inti fdejtni, salvajtni, ħfirt li d-dobieti kollha. Bil-grazzja tiegħek Mulej jaħsilni bid-dem prezzjuż tiegħek. U għatini maħabba ġenwina għalik, għal-verità Mulej. Inti sejjaħt li Mulej, qabel ma jien raftek, qabel ma jien ħabbejtek, inti ħabbejt lili. Kun is-sit tiegħi u s-salvatur tiegħi. U għajni biex nkun il-persuna li inti sejjaħt li biex nkun. Nirringrazzjak Mulej. Aħfir li d-nobieti. Għatini l-ħajja ta' dejjem, għatini qalb ġenwin għalik. Illum il-qoddim irrid nimxi miegħek Mulej. Għatini ġuħawaċ għalik mis-Qaddis. Dan itolbok fisem Aziz ibnek, is-Sid u s-Salvatur tiegħi Ġesu Kristu. Amen. Jekk inti jetta minn qalbek di, illum inti salvat, imwilet miġdid vera u bdejt il-ħajja ta' dejjem. Issa u xi ħadd illejla, ħafna minnkom ollejtu jdejkom qed dal-messaġġ kien tajjeb għalikom. Kulħadd jgħid it-talba warajja. Min qalbek fejn inti, illum issi. Grazzi tal-erf tal-Ispiritu Santu. Illum jiena tiegħek. Naf li jiena tiegħek. U naf li inti li sejjaħt li mhux il-bniedem, inti salvajtni u mhux il-bniedem. Inti fdejtni u mhux il-bniedem. Naf li inti għażiltni qabel ma jien għażilt lilek. Mulej Qaddis, għatini l-erf tal-Ispiritu Santu. Kif ninnavika din il-ħajja u kif ninnavika id-destin divin li jint għandek għalija. Dawn il-prinċipi li jina smajt minnek il-lejla, Mulej. Irrid iwettaqhom f'ħajti. Insir naf lilek dak li sejjaħtli. Naf il-vuċi tiegħek, naf il-kelma tiegħek. Insir naf bl-erf tiegħek Mulej fej sejjaħtli. Xogħol, post, ministeru Mulej. Għaliex int għandek skop divina l-ħajti. It-tielet Mulej, għatini bil-grazzja tiegħek il-kapaċità li jiena ngħix bil-paċenzja divina. Ħalli ma naġġilx l-istaġun tant importanti u vitali u kruċjali. L-istaġun tal-preparazzjoni. Għażwieġ, għax-xogħol, għal-ministeru. Għal dak kollu li inti għandek għalija. Hemm staġun ta' preparazzjoni. U fl-aħħar Mulej, għatini ħbieb, nistalla li jħobbuk b'qalb ġenwina. Li għandhom il-biża tiegħek u jħobbu s-sewwa. Biex Mulej jiena ċirkonda ħajti b'daw in-nies. Nitgħallem minn ħajjithom. In-nies jkunu kapaċi jgħidu li kelma ta' ġid biex tibnini, biex saħaħni u timlini bl-erf u l-aqal tiegħek. Abba missier, dawn id-deċiżjonijiet nagħmilhom minn qalbi llum f'isem Ġesu Kristu. U niddikjara li għall-glorja tiegħek jien ser nassal għal ħajja ta' dejjem fil-waqt li nkompli ninnavika bl-erf tal-Ispiritu Santu din il-ħajja u destin divin li jien sejjaħtli għalih. Għal-glorja tiegħek missier f'isem Ġesu Kristu ta' Nazaret. Amen, amen u amen. Halleluja! Għatu ċabċipa kbira Mulej. Issa saħwa ta' Facebook u YouTube u televizjoni. Grazzi tal-li kontu maħna. Infakkarkom aħna nkunu hawnhekk kull nhar ta' 4 u nata fis-7 fil-għaxija u l-ħadd fil-għodu fil-10. Pija narawkom, il-Mulej magħkom. Il-Mulej kompli mexxikom fil-pjan, tinnavikaw il-pjan divin tiegħu bl-erf talla. Ciao, ciao, God bless you. Halleluja! Għaw xi ħadd illejla għandu bżonn fejn